Is-26 ta' Deċembru magħrufa bħala Boxing Day hija tradizzjoni magħrufa immens li tiġi ċċelebrata f'diversi pajjiżi u għall-bosta hija festa pubblika. Hija festa li oriġinat fir-Renju Unit fi żmien ir-Reġina Victoria li ma' snin daħlet fil-kalendarju ta' pajjiżi oħra. Jingħad li lura fis-seklu 19 din it-tradizzjoni bdiet minn kif din il-ġurnata is-sinjuri kienu jħallu lis-sefturi tagħhom imorru d-dar fejn familthom filwaqt li jtuhom kaxxa mimlija affarijiet bħal ir-rigal tal-milied. Huwa mifhum li s-sefturi kienu jmorru jqattaw il-ġurnata mal-familja tagħhom u jqasmu kaxxa bir-rigali wkoll bħala ġest ta' apprezzament u mħabba. Din il-kaxxa li kienu jqasmu lil qrabathom, ħbieb u kollegi kienet tissejjaħ Christmas Box u minn hawn beda l-użu tal-frażi Boxing Day. Il-Knisja kellha sehem importanti wkoll fil-ħolqien ta' tradizzjoni ta' Boxing Day. Fil-parroċċi tal-Irħula, l-għada tal-milied kienet tinfetaħ kaxxa ta' donazzjonijiet miġbura minn nies ta' dik l-istess parroċċja biex jingħaddew lil-foqra. F'din il-ġurnata jitfakru wkoll dawk il-persuni li huma fil-bżonn u l-importanza tal-għoti ta' flus għall-karità. Illum il-ġurnata din il-kaxxa ta' donazzjonijiet m'għadix daqshekk popolari, però xorta għadhem l-użanza fl-Ingilterra li dakinhar uħud jagħtu xi flus żejda lil dawk it-tfal li jqasmu l-gazzetti fil-ġimgħat ta' qabel il-milied. F'dan il-jum il-Knisja tiċċelebra wkoll il-festa tal-Martri San Stefnu. Għal ħafna Ingliżi, il-festa bankarja ta' Boxing Day tfisser ukoll li jieklu dak li jkun qed fadal mill-ikel tal-milied. Ngħiduha kif inhi, kulħadd jipprepara ikel żejjed tal-jum il-milied u bekk it-tradizzjoni tagħhom hija li mid-dundjan li jifdal jagħmlu s-sandwiches u t-torti. Għal pajjiżi oħra fosthom Malta, il-Kanada u l-Awstralja, Boxing Day hija magħrufa għal ġurnata li fiha jibdew l-iskontijiet ta' wara l-milied fil-ħwienet. Għalhekk huma bosta familji li f'din il-ġurnata joħorġu biex fil-waqt li għaddu ġurnata flimkien jonfqu xi ħaġa żejda u jiddobbaw xi prodotti bi prezzijiet imraħsa.